Il-bidu ta' 8 ġimgħa tal-ġuri l-prosekutur Godwincini għamel referenza l-allegazzjoni ta' Jurgen Fenek li Keith Schembri kien ilu mill-2014 jitolbu biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Fenek tenna l-allegazzjoni u qal li kien ħalli li Schembri jiżvoga għax kien qis kliemu bħala paroli fil-vojt. Allega li Schembri rrid ipattijiela għax skontu kienet qabżet il-linja l-ħamra billi kitbet dwar affarijiet personali. Il-prosekuzzjoni fakritu fl-allegazzjonijiet tiegħu fl-2015. Schembri kien marandu għallu li sab persuni biex joqtu l-Caruana Galizia u li kien ħallasom 30,000 euro. Mistoqsija li ma kienx staqsa lil Schembri lil min ħallas Fenek wieġeb ma staqsejtux għax mhux affarijiet tiegħi. Dr. Cini konfrontaħ ukoll differenzi dwar ikla fir-ranċ ta' Fenek li matula skont l-akkużat Schembri u Tewma tkellmu dwar Caruana Galizia. Il-prosekuzzjoni notat li għal din l-ikla Fenek ma kienx semma l-preżenza ta' Schembri meta tal-isqarrija lill-pulizija. Jien konvint 100% li semmejtu fl-isqarrija, wieġeb Fenek. Xed li ftit wara din l-ikla Tewma mara liħ biex iwassu l-ajruport u qallu li kien kellem lil persuni involuti fil-pjan u li semmu kien ta' 120,000 euro. Fenek qal li nħassat u wieġbu li kien se jkellmu aktar tard biex jeħles minnu u jipprova jifhem x'kien ġie diskuss ma' Schembri. Il-prosekutur Cini staqsih għaliex meta sar jaf dan il-pjan biex tinqatel ta' tliet titfal ma waqqafx lil Tewma ma marx għand il-pulizija iżda qallu biss li kien se jerġa' jkellmu. Dr. Cini qallu li kellu diversi għażliet biex jipprova jsalva l-ħajja ta' Caruana Galizia iżda għażel l-ar waħda. Kompla jakkużah li m'għamel xejn minn dan għaliex dak li qatt jgħid mhux minnu u li kien hu li jordna u ħallas qtil. Qatt ma ħallas biex tinqatel persuna, wieġeb Fenek. Fi minnhom il-prosekutur irrimarka li Melvin Tewma kien aqli biżżejjed biex jirrikordja lil Fenek. Irrikordi lil Keith Schembri wkoll irribatta Fenek waqt allega li xi darba qatt iridu jinsemgħu dawk ir-recordings. Mistoqsija kellux dawn ir-recordings Fenek wieġeb li ma kellux u li kienu għand Schembri. Lejn tmiem is-seduta tal-prosekuzzjoni għamlet referenza l-isqarrija ta' Fenek li fiha qal li wara li Tewma semmilu l-prezz kellel lil Schembri u dan qallu biex imexxi. Il-prosekutur staqsija li l-kap eżekuttiv tal-grupp Tumas kien spiċċa postier bejn Keith Schembri u Melvin Tewma. Fenek wieġeb iva spiċċajt postier imma qetlu wiċċ imwiċċ dak il-kliem. Dak il-ħin metlux ma kienx diskors ta' telefon. Fenek ċaħat li ta' 120,000 euro lil Tewma spjega li dak kien il-prezz li Tewma semmilu qabel iqtil fil-waqt li sar jaf biċ-ċifra ta' 150,000 euro wara l-omiċidju. Intant is-seduta ta' filgħodu Fenek allega li Schembri kien batlu rapport sigriet tal-Europol b'lista ta' persuni marbuta ma' kriminalità serja. Fost ismijiet kien hemm l-aħwa De Giorgio, l-aħwa magħrufa bħala tal-Maksar, Jamie Vella, Vince Muscat u David Gatt. L-akkużat kompla allega li fuq istruzzjoni ta' Schembri kien għadda lil Tewma informazzjoni marbuta mal-investigazzjoni u mal-arresti. Il-prosekuzzjoni ppreżentat ukoll messaġġ li Schembri kien bat lil Fenek b'ritratt ta' digriet dwar talba l-inkjesta fuq Brian Tonna, Karl Cini u Konrad Mizzi. Id-digriet intbagħat sigħat qabel ġie firmat. Fenek ċaħat li kellu informazzjoni li ħarġet direttament mill-qorti u qal il-prosekutur biex jistaqsi li Schembri. Il-kontrożami dar ukoll fuq messaġġi bejn Jurgen Fenek u Franco f'Novembru tal-2019, ix-xahar li fih ġie arrestat. Il-ġurat intwerew ritratti ta' sustanzi u oġġetti marbuta ma' droga li kienu fl-uffiċċju ta' missierhom. Fenek ċaħat li l-pilloli kienu tiegħu qal il-ħażin li għamilta mettejtu imma qatt ma ħadd ecstasy, kokaina ħadd.